Id-daħla l-Belt Valletta u l-Pjazza ta' Madur il-Funtana ta' Tritoni għadha l-aħħar snin kienet dejjem assoċjata mat traffiku u mal-karozzi tal-linja li jwasluk jew jieħduk il-belt. Bi proġett ġdid, din il-pjazza ħadd ingħata dehra kompletament ġdida li anke tirrifletti il-passat u l-proġett oriġinali li bih kien magħmul il-belt. Il-pjazza u t-triq li tagħti għaliha magħrufa aktar bħala t-naħa tal-Biskuttin se ssir issa żona pedonali ppavimentata apparti li tingħata dehra aktar xierqa għad-daħla tal-belt. Dan il-proġett se jkun ġnien li jibda mill-Argotti u jispiċċa mill-Mall li ħajbiddel l-entratura tal-belt f'żona pedonali u ta' rikreazzjoni. Ix-xogħol fuq din il-proġett se jibda l-aħħar ta' din is-sena u f'fażijiet differenti ħajkun ikkompletat għall-aħħar tal-2017 fil-ħin għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-V18.